Kellem li bħala klassi, li zviluppaturi bħala klassi bħala l-flus li għandhom, le, bil-flus li għandhom, għandhom poter kbir f'dan il-pajis. Imexxum, għal-pajis huwa jista' dir xi ħadd jista' jitħadaw Malta, u jekk in-nies mhux ħa jsemmaw il-vuċi tagħhom, ħa jibqgħu għaddejjin, issa mhux dak l-individwu lieħor as a whole, għax in-nies dil ħaġa as a whole tħossuha, jekk in-nies mhux ħa jsemmaw il-vuċi tagħhom biex bħalissa id-diska nbidlet. Propju id-diska nbidlet minn istituzzjonijiet tiegħi leża, tiegħi hemm hekk baħt l-istess. Konsistenti. Ma biddiltiex id-diska. Id-diska nbidlet imma. Għas issa rajtu ir-rabja li għandhom in-nies. Il-laqgħa waħda rridu lej imma uwejja xi ħadd jista' jgħid li l-iżviluppaturi hawn Malta għandhom saħħa enormi, xi ħadd jista' jiċħadha.